Gourmet Today u għamwassal lilkom grazzi għal Pierre Camille Pastizzi Gourmet Crea Nuvole Makeup Factory Ikla tal-ħadd f'nofsinhar hija okkażjoni tipika Maltija fejn il-familja tiltaqa' flimkien. Fl-ewwel riċetta tal-episodju tal-lum naraw aħwa preka jippreparaw chowder b'differenza. Fil-borma nitfgħu tzunnarija, pastard, karfus, basla, bacon, tewm u warq aranda. Inħallu l-borma t-tektek u wara nżidu l-krema u ħalib. Fit-tieni parti naraw jiġi preparaw tsummin mimli bir-risotto tal-fungi porċini. Ir-ross jiġi preparat bl-istokk tal-ħaxix, basal, olive oil, bżar u melħ. Imbagħad il-fungi porċini li jagħtu r-risotto toma kemm xejn robusta. Din it-taħlita tar-risotto mbagħad tintuża biex jimtlew is-summin. Merħba l-programm ieħor Gourmet Today. Kif intom? Ramona u Roberta. Ħażin. All right. Tajbin. Kalkom ġimgħa tajba? Ħafna. Dak laqgħa. Mela jiena vera ħadd pjaċir bikom il-ġimgħa l-oħra għamiltuli żewġ burgers. Tajbin. Tajbin. Tipprovaw. Iva. Vera? Iva. U tas-seaweed speċjalment u tal-ħut li kienet il-favorita. Kienet tajba ħafna. Allura llum erġa' jġibtilkom xi ingredjenti, ma naħseb l-ingredjenti tal-lum mhumiex diffiċli daqshar ġimgħa l-oħra. Provajt inkun naqra aktar. Imma insomma, jiena nħalli f'idejkom ħadd għamlulna xi ħaġa naqra differenti. Xemro. S'issa ftaħt pakketta l-ħalib. Anna mhux burda ta' kellha meta x'naqra affarijiet. Jiena ħanħalli f'idejkom. Kwiz, ġiet tagħrab jew ġibtilna xi ħaġa tqila. Le, ħalli ħan. Jien għax il-challenge huwa li b'ingredjenti li forsi nsibu d-dar tagħmlu lna ħaġa differenti. Alright. Tajjeb, mela ħanħallikom f'idejkom. Yes. Ciao ciao. Thank you. Diġà qed naħseb diġà għandi da xi idejat se jiġri hawn. X'għandek Rob? Ara, għandna s-summin. Għandna l-pastard, għandna l-karfus. Hawnhekk qisha diġà tefa' tinna qisu hint meta tara bay leaf u tara daqsxejn dan diġà mqatta. Alright, so. U għandna bacon, jiena qisni qed nara cauliflower soup. Bil-chowder. Cauliflower chowder soup. Ħammi huwa chowder, mela cauliflower chowder għandna l-ingredjenti hawnhekk listi. Hawnhekk għandna xi naqiet affarijiet li konna biħsiebna x'nistgħu nalgamaw magħhom. Peress li jmur kollox, għandna eżempju daqsxejn karotti, daqsxejn tursin imqatta lest, basla u daqsxejn tewma li niġu bżonna żgur. Allura l-ewwel idea li tiġini f'moħħ jiena għandi il-cauliflower chowder. Għal wara għat-tieni platt, għat-tieni t-tieni parti sensiela tal-programm, nagħmlu s-summin. Qed nara li hawnhekk għandi daqsxejn ross, jiġifieri nistgħu ntellgħu xi stok ta' ross, risotto bejze. Ma nimluha bih mela. Eżatt, fil-qiegħ nistgħu nagħmlu sodda tal-mushroom kellha għandna daqsxejn karotti hawnhekk nistgħu nagħmlu xi stir fry. Asparagus nagħmluh taħt is-summin. Aha. U għandi il-ħalib jiġifieri li hija għalhekk qed chowder jiena għax ħalib it-tella chowder bil-krema. Nagħmlu hawn daqsxejn ġol ġol l-friġġa lissa dawn. Ta' kollox ta'. Aħ, dawn ir-riċetti huma speċjalment ix-xawder hija vera xitwija li kellna daqsxejn. Ekkal filgħodu hekk. F'jannar vera kienet kiesħa. Huma idejat speċjalment għall-iser peress li dalwaq ġej l-iser u xi okkażjonijiet speċjali li konna matul is-sena. Ma nidu bis-soppa wara għandna s-summin. Wara s-summin għan għamlu għoma u fil-ġempa li. Mela bacon u Roberta naħseb jiena daqsxejn tew. Bacon, tewma, basla. Ajje. Naqa karotti. Basla. Tajjeb. Għana naqgħu. Żejjed. Xej karotti. Ja, fuq kemm fuq il-bacon hu meta. U seleri nġibu daqsxejn karfus. Karfux iktar rob, se tagħmlu aktar. Daqsxejn. Mela din ġej soppa. Olive oil fajtek fil-bidu. Bejli.
U verqa għandha importanti tilab ir-rwol importanti fija diċan. Issa bħal cauliflower chowder ovvjament, issa tagħmlu l-clam chowder, il-mussel chowder, lobster chowder, li trixtiqu. Maħna peress li għandna cauliflower ħa nagħmlu cauliflower. Fuq bażi ta' bacon, daqsxejn karrot jew daqsxejn karfus. Hawnhekk għandna daqsxejn stok li ppreparajna daqsxejn stok tal-ħaxix, ħantellawha biha. U mbagħad ħanaqdu bil-corn flour. Jiġifieri, normalment min irid jagħmel soppa normali, ħa tagħmel din il-proċedura eżatt kif qed nagħmlu aħna. Ħad itfalla daqsxejn tqiq, issa qed tagħmel beċamella. Daqsxejn żgħira tqiq u mbagħad terġa' tittoppja daqsxejn stok tal-ħut jew tat-tiġiġ skont xi titella u l-ħalib. Dan huwa il-pastard. Għaj kem ħanamlu għahna għek? Ħanamlu għal-erba. Nkunu zewġ koppji. Nħallu għatin għala daqxie għajkun għem dik id-daqxie toma jisa taħta għalli fil-bidu. Tawdu kollox fil-imkien u bat nibdew intellawa. Dak l-istokka mentu għalek mela biex. Ħallejt l-istokka għonek għax ir-riċetti li saret tibda tuża Mary Claire biex nkunu daqxie mafusin bil-ħin. Issibu daqxie jizziet handy għax stok u bħal daw l-affarijiet li kellna hawnhekk bħal. Issibhom dejjem. Issibhom dejjem. Ħadu żhom dejjem, eżempju basla ħadu za dejjem, il-tewma ħadu za dejjem. Karotti, l-biċċa kbira jekk ma jkollok soppa jkollok xi brodi jew inkella ħadu za xi stirfa bħal ma ħanagħmlu assum jien għal wara. Ħanħalluha tali, fl-istess ħin ikun qed isir ukoll il-pastard. Nitfawl il-ħalib, terġa' tiftaħ tali, kif tiftaħ tali, u mbagħad niżżura kemm krema u naqduha bil-corn flour. Jew riċetta ħafifa, riċetta Ingliża anki skoċċiża naħseb. U jgħidi għalli għal dawn iż-żminijiet ta' bħalissa u għal okkażjonijiet daqsxejn speċjali biex ngħidu aħna timpressjona. Mela nġibu l-ħalib, daqsxejn krema f'idejna wkoll. Ġifieri corn flour tfaj daqsxejn kemm ritfa' daqsxejn ilma mija sewwa. Ħed fall il-maħollu, daqsxejn kuċċarina ħalli mbagħad. Kemm naqdu l-ewwel fih, mbagħad l-ilma ġo fih. Mhux l-ilma u corn flour ġewwa sewwa l-ewwel għamilt il-corn flour u mbagħad ġittu bl-ilma. Naħti ġaqt fuq. Untu għad daqsxejn tursin. Qatt mill-ewwel u rob. Daqsxejn tursin ukoll. Okej. Ġiet fuq. Diġà sabiħa. U mbagħad ħanaqbdu daqsxejn blender. U ħan niblendjawa daqsxejn żgħira, ma marridux niblendjawa ħafna. Aħna l-affarijiet tal-karfus u tal-karotti irrixxuhom jibgħu hemmhekk. Tgħidlix li ġie saret. Ma saritx imma jiena niċċekkjethom int. Laqshekk faċli. La, jiena għalhekk dejjem aħjar minnek. Għax jiena dejjem intom. Tajten. Ramona dejjem li jiġi, mbagħad narawx toma noħorġu biha. Imma fortunata dejjem jiġuha tajbi. Mela, dik it-tali, all right? Nsenuha tali. Il-platt li ħanużaw biex nqiegħdu l-affarijiet ġo fiha. Preparajtulek ukoll. Platt. Yes, tiġib ieħor. Ġib ieħor ħalli l-oħra noħodha jien, mhux toqgħod tikol merilu biss. Ħa nġibu daqsxejn wisq ħalli issa kif nagħmlu l-corn flour nkun nistgħu indawruha ħalli tkisser iżjed il-corn flour. Yes. Rajtu kemmi. Vera, faċli ta' faċli. Iċviri xini jedi, x-semmejt tal-lura inti? Cauliflower chowder. Cauliflower chowder. Ġdu kollu użajni l-bacon, l-cauliflower. Għax għandek il-bacon, ma ta' jkollok dawk l-ingredient, il-main ingredients. Ta' chowder hija. Il-bay leaf, dawnek għan resquha fil-ġem, għandek il-karotti, għandek il-basla tewma. U normalment ħafna riċetti ssib il-korn. U hawnhekk peress li ħanużaw il-bażi tal-cauliflower, qisna neħħejna l-korn u użajna l-bażi tal-cauliflower. Kif qed naraw hawnhekk qabdet tali issa, allura issa jkun iċ-ċans. Mela, l-corn flour xejn diffiċli toqgħodux tibżgħu tużawh. Dan għandu użawh bħala thickening agent. Ħad itfgħu l-corn flour, ħad itfgħuh bl-ilma, issolvuh. U titfa' ftit ftit għax hekk taqadlek ħafna. Jekk ħad toqgħod iddawar ħin kollu kif qed nagħmel jien tista' twaddak kollox. Tara? U s-soppa qabdet taqgħod. U nitfgħu daqsxejn krema. Tifla kemm żgħira oħra corn flour. Tiri daqsxejn corn flour oħra. No. U daqsxejn corn flour oħra. Għan żgħira. Ħarira żgħira.
cornflower għandek. Ma tunajt kif ma servini xie vista jkun. Ma jena tfajt l ftitu. Għawajja. U sa tiġi l-konsistenza iżjed sabina. Mittarawa, għadet iżjed issa. Daqxie blender. Jandi għan l-esta u kol. U għurru l-esta biex nservu. Għan eħul war għaranda. Rista għalik laffariet mela. Rista u kol. Kuċċarrun. U għanna l-ewel. U għanna l-ewel plat l-est. Dara, għal konsistenza kem misabiħa. Xammara. Sħajjarni ta? No. Inkonvenċejtni biex induqa. Jena naħseb kien ikun l-mur tajjeb ukoll tal-korn. Minn rixti jagħmli tal-korn, magħha di. Il-korn ġobni. Il-korn sabiħu jaqla daqsxejn kuluri wkoll. Ma din kienet is-soppa misterjuża li għandna l-Merilu lesta biex tiġi tipprova iżjed tard. Ammorru għall-waqfa żgħira ta' riklami u nerġgħu narawkom biex inkomplu nsajru s-summin. Nerġgħu nilqalkom għat-tieni parti tas-sensiela gourmet. U għara dik is-soppa li għamilna tal-cauliflower chowder. Wasa għat-tieni plat li huma x'għandek is-summin. Li huma s-summin. Ħatimlihom dawn. Is-summin huwa għasfur żgħir. Dawna huma Merilu ġabithomna mnatfin lesti, ġifieri franka għandna biċċa xogħol kbira. Bl-għadma lesti mela dawrok. Mela ħajsirhom xejn kulmandhom. Eħe, u jisiru malaj, kulmandhom hawnhekk għadma fil-koxxa. U hekk itina l-aċċess li niftħula daqsxejn il-brest nerġgħu intuha fellu fin-nofs niftħuha min-naħa l-oħra wkoll. Nippreparaw daqsxejn riżotto bil-porċin u daqsxejn fungi, nimlewhom, nirrepjawhom qishom in-netfa' fuq xulxin u niggrilljawha. Peress li huwa sfur żgħir ukoll m'għandux bżonn daqshekk tul ta' ħin, allura meta inti qed tigrilja għandek ir-ross lest minn ġewwa ikun iżjed faċli biex il-plat sirlek iżjed malaj. Mela ħan nibdew billi nsajru r-riżotto. Palma tafu naħseb, ir-riżotto hija proċedura li jieħu daqsxejn tul ta' ħin. Is-sajru dejjem ikollok kombinazzjoni kellna l-istokk lest allura għalina iżjed faċli ħajsir hawnhekk. Ħad titfalu daqsxejn basal, daqsxejn bżar, daqsxejn meħ, daqsxejn żgħira. Olive oil. Ħanitfgħu ir-riżotto ġo fih, ħassajru. Mela bżar. Mel. Ħanitfgħulu ir-riżotto. U stokk. L-istokk għandna hawnhekk tal-ħaxix. Mija u mbagħad tiqpass sajjar l-affarijiet għandna l-mushrooms hawnhekk. Hawnhekk għandna daqsxejn porċini. Għandna fil-kastana. Għan sajru iżjed malaj. U da jiġi daqsxejn glwi peress li r-riżotto il-ħxuna tagħha ovvjament tarmi ċertu liga u bekk iżhom ir-riżotto maqgħud flimkien mhux bħar-ross normali. Tipi ta' rossa hawn ħafna Roberta. Hemm ħafna mill-karnaroli, hemm l-arborjo, u hemm ross li jiswa kwantità kbira ta' flus, jiġifieri qed ngħidu mal-black rice. Il-black rice għandek xi 60 u il-kilo anki iżjed. Minn għalija hemm xi 50 tip ta' ross. Mela, dak x'inhu li għandek fide? Għalhekk għandi daqsxejn porċini sibtu hemmhekk xarrabtu ħalli nżidu għal porċini hija mill-familja tal-fungi, hija dry, xotta, allura t-toma tagħha ħad tkun iżjed robusta. Ħa naqbdu jekk titfaħħa ġol misħun għandha tendenza li taqba' telt. Tagħmilek toma daqsxejn qawwija. Toma qawwija u. U li nistgħu nużawhom baħt l-istat ovvjament. Għax jekk ma xarrabix, ħad tkun ibsajn, għad tkun tista' laqas ħallik qattaħħa. Għallu għanxarbu għadaqxej biex nħallu għaradba, nkomplu għam għattaġen u nibdew intellawla l-istok mal-ross li għadna li għamilna. All right.
mela dan ġej risotto tal-mushroom u porċini u mbagħad ħadd għamilna l-sos tiegħu tal-truffle and cream sewa. Is-truffle and cream hija tip ta' mushroom oħra li jeda' xejn ricca. Truffle u mbagħad hija mill-familja tar-ross ukoll. Però il-proċedura tagħha għalhekk hija għalja ħafna, il-proċedura tagħha biex jaqbduha hija bil-permezz tal-ħnieżer, ikun ħnieżer irid inkella klieb malma. Li normalment jinstabu ġo Alba, Toskana, il-kelb jew inkella dan it-tip ta' ħanżir huwa mgħallem għal din ir-riħa partikolari. Il-mushroom tkun qiegħda qisu 100 meters beneath the soil, jiġifieri l-isfel, sewwa jirnexxielhom isibuh. Issa biex ikollok dan il-kelb ifittex din il-mushroom dan jtella. Sew jiswa l-flus dak il-kelb ikun. U dan itella meta jkollok kilo. Ta' tartuf aħna qed ngħidu jġib. Hemm l-iswed hemm l-abjad. L-abjad speċjalment huwa rari. Mitella mal 5,000 euro ta' kilo biss. Kollok erba hekk, mbagħad tislajsjhom, għandek blade apposta għalihom. U eż again huwa delicacy. Huwa delicacy. L-importanti hija li r-risotto tħallih jiksaħ, titfgħu ġol fridge biex ikun lest. Bissa tant da jilħaq. Jisiru kol, għalli mbatt. Mela, t-sit falda xej porċini għawek, u kemmen da għromu nissil jom. Eżat, mela, għonek għanna il-summin, nġibu da xej kuċċarina, kemm nitfaw finna f-summin reblu. Sewa, għandek il-risotto, għek tarawa li bdi t-spiega l-kom ramona l-kolla, il-ross, il-tip ta' rossa ta' għat fl-imkien, tara, pal-kapuljat jisu. Titfa fin-nofs, memx għalfej tamlu abbundanza tar-ross għax inkella ma tkunx tistgħu talquha u kemm tremluha minn naħa għall-oħra. U hekk għandna waħda lesta. L-istess ħanagħmlu għan naħa l-oħra, trembel il-filiet fuq naħa għall-oħra. Il-filiet kif urejthom u kif il-filiet kif għamilta. Mela hawnhekk kellek il-breast hekk, qattajniha min-nofs u ftaħniha ktieb. U hekk għandek iżjed wisa, jekk għandek martel tal-laħam, kun tista' ssamara wkoll biex tinfetaħ lek iżjed bħalma nagħmlu għat-tiġi ċew galla ġi biċċa ċanga. U għandna ssum il-lest. Għandna t-taġen hemmhekk qed jisħon. Ħanaqbdu s-summin ħan wadbuhom ħalli nissilja u nkomplhom kemm żgħira ġol form. Eżatt, ġol istess taġen u mbagħad ħantellaw is-sos li ħannużaw għall-massummin. Li hija bażi ta' trafil, ta' dik il-mushroom li għedtilkom li hija daqsxejn rari u tiswa ħafna, daqsxejn krema u għandna daqsxejn molasses. Tajjeb ram. Okej. Tista' titfa' rob ta'. X'taħseb. Alright. Is-sumi l-poġġiha ra sal isfel fil-bidu waħda hekk. Ma tantx iridu sajra għandak. Hekk litteralment qishekk qed issajjar diġija. Diġija ddu miżjed biex issir minn dawk. Is-sejjer daqsxejn sew ħalli l-ġilda tagħha tiġi qarmeċ u tajba. Nkomplu ġol l-fon. Mela. Importanti li titfa' dak in-naħbu tiru. Ħarra żgħira xjejn biex iddawwar il-kulur, ibiddel il-kulur tiegħu. Għek u ħansibu kontejn il-reċipjent ħalli nkunu nistgħu nitfgħu ġo fuq il-kompli jsiru ġol twan. Mela, naqa' ħaxix ħanżidu miegħu naħseb u Roberta. Eh, għall-maħħa ħanagħmlu daqsxejn ħaxix ukoll biex nagħmlu bħala sodda għalih. U għandna daqsxejn patata wkoll għaddejja ġol fon. Alright, ħanħaltu kollox flimkien mala. Tarawa, għandu rrikom il-kulur kif ġi. U dik hija s-sommi. Taħrab li għedha ma tixtaq. Ġo l-istess taġen ħan għamlu il-ħaxix. Daħu għodbuħom ġo l-forn. Mela hawnhekk bħala bażi ta' sodda ta' ħaxix għandna daqsxejn asparagi, daqsxejn manxtu, għandna basta u daqsxejn garlik tewma. Daqsxejn butiru li volu għandna daqsxejn karrot li qbadna il-peeler u għaddejni hekk. Allura tiġi isom jenna x'tejdilhom daw tar-rigali, ribbons. Ribbons tal-daw. Daw tista' wkoll tagħmluhom ġo tqiq daqsxejn bżarumeħ, titfgħuhom ġo żejt u jiġu jkranċi, jiġu jqarmxu, titfgħuhom ġo l-forn ħalli tevitaw iż-żejt l-istess jiġu jqarmxu. Tista' titfa' daqsxejn hawnhekk.
U hemmhekk għandna l-karrozzi. Għadu jiġi. Oh yeah, taħlix. Issa, il-platta liħ u riċetta faċli oħra. Biex inkunu nistgħu nipplejtjaw. Platti xażinna ram. Għandek hemmhekk. Tfallu daqs xejn tartuf foil hekk kellek sos. Ddew nippreparaw biex inservu. Għandna daqsxejn tartuf foil, daqsxejn krema. Għannerġgħu ntuħu daqsxejn żgħira stock milli għandna hawnhekk lest ippreparat. U da ma nistax niftu, ma nafx li fa' jivveda, rabaw naftaħuli. Alright, ftaħni. Krema għandek lesta? Xem. Ġifri dirija. Nejjin għadi. Daqxej tartuf oj. Għankom pluħ daqxej krema. U kifedna l-ewel, għantuħ daqxej żgħira molasses. Alright. Daqxej żgħira bżar rumet. U daqxej żgħira molasses. U s-sos tagħna lest ukoll. Għandu t-tarina nkun nistandu għana raw. Ejjeb. Bellek. Mela ħana għamilek il-ħaġġi xawet is-sejna. Għawdu kollox. Mela. Ok. Alright. Ħana u s-sumi. Nessi? Għamil is-sodda l-esta fiċili. U kwa? Ma mela. Daqxej sajra tursi. Għaddu daqxej zjed kulur u vibranti. U l-esta biex imorru. Iku. Għajje? Let's go. Għamil daqxej patati s-sveli ma triċ. Għamil li, tajje. Ma nikselekx għalbek. Għindu t-fobba li t-tarpa. Neħa, ti jomrob. U għekkura mawna reġat l-estit il-plat liħor taħħa. Għassu min. Għajjebe, kif ti domra? Għadna. Għek, għajjeb. Għajta? Għajta xitrit? Għamilti li għammek l-issa. Għop. Għastu kwa. Għosi trob. Melissa nistidnu daqxie il-merlu. Għalli tiġiddu, Mary Lou, għalli tiġiddu il-platti li preparajni l-għallum. Jintu għadak xej soppa għalli duqa? Bixxira għandu, ma jina għat nismakom għat li kontu għat s-sajru. U għandi zewġ kommenti. Għax għat namel naqra ricerka, apparentament taf kemm tipi ta' ross. Kemm? 40,000. Oh, maj, ma lejna rajt il-5-0 mela. Jistaj. Min ross ta' madwar id-dinja kollha. Mbagħad qed ġejt kurjuża x'hemm biss. L-India biss. Eżatt, eżatt. Hemm l-Afrika, miċ-Ċina. U li żed wieħed għali kemm kien? Nik ma ċċekkjajtix. Imma l-komment li ħor kien, għax smajt li ħad ippruvaw tagħmlu li xi challenge intom u tuni l-ingredienti. Sajrilna xi darba inti. Ma mhux fair għax intom professionals. Intom u gaqġ li basic. Eżatt, eżatt. Nagħżelhom jien mela. Nagħmlu. Għanduq da. Għan għamlu l-basket kif tamlu għonna, ej? Eżat, ma' l-għawla sew. Diffiċli. Tajba? Tajba ħafna ħafna. Jien indunajt li jintom ħattu l-ħint tiegħi biex tamlu soppa. Se konta fxirit. Eżat, eżat, xina nħobba ħafna soppa kif minn ġenerani għonek. Tajjeb, għanduq liħor issa. Għanduq issa. Issa, għonek għandek s-summin mill-li bil-porċini u bil-fungi. Unġibu l-għek xaħġa x-tixra. Tiretetan. Unara. Għabu s-sumi? Iva, imma jina kważi kollox nħobb, ħanajtek, u kollox niprofa darba, ġifiri. Jien per eżempju, bħala sfur,
Ma tantx indaqsek fanatika għal kwejlu għakin. U mux jien iktar ma bil-ħutu għak, ġifiri, għandu għakifini. Mux il-favoriti għaj il-ħajja pax u għatender. Eħe, mux per-exempju li ħanażlu dejjem fil-restorant ma tax kultant. Ma t-provax kultant, eżatt. Tajjeb u għalu. Tajjeb? Tajjeb, ħafna ħafna, minna t-jarana vera nissuġġeridu li jipruvom. Ma d-ricetta. Ħafna. Ma ħafifa. Ikderet. Ħafifa. Mela, jiena qabel inkompli nikol ħanfakkar li telespettaturi fejn jistgħu jsibu dawn ir-riċetti fuq gourmettoday.recipes jew anke fuq il-Facebook page tagħna Gourmet Today. Nixtieq nirringrazzja Ramona u Roberta ta' dawn iż-żewġ riċetti vera tajbin u nsellmilkom u narakom il-ġimgħa d-dieħla. Ciao ciao!